Il-Kumpanija Internazjonali Gambro tispeċjalizza fi prodotti u terapija għal-minuwa marid bil-kliwi. F-konferenza li organizzati s-sebt fil f-pajizna attenda l-Ministru ta' Saha Gottfried Farrugia u 120 speċjalist minn pajizi differenti. Il-Ministru sostna li l-prezenza ta' din il-kumpanija fostna tajna nifmu li Malta għandha tkun ċentru ta' riċerka xjentifika u medika. Il-għajna din l-Aġenzija miex mill-aspett biss turistiku ma mill-aspett ta' ħabb Malta għandha kun ħabb ta' medico scientific research. Daw l-affarijiet huma importanti mhux biss għax bis-saħatek aħna li gwadanjaw l-esperjenza u anka ħidma sirja f'asam li huwa partikolarment fukat f'dan il-kas fil-ħimo star kliwi. minn emmek minn daw l-exchanges li siru um, ill lum kanna iktar minn 120 specialista tal kliwi ġej minn 25 pajis li ġej minn 3 kontinenti. Gambrola laqat il-proposta tal-ministru li tiprov di kor specializzat l-infermira li Maltin fl-isptar Mater Dei. Il-ministru saħa li dawn il-korsijiet i waslu biex jitjieb il-servizz moti l pazjent Iktar minnek, ħadħan ik mat kol fil-fat jenat l-Aġenzija biex jgħamlu kors specializzat l-Nurses u l-Paramediċi di jgħadmu fil l Unit fil Mater Materday, wal-daqsantu ma laqaw il-talba biex dan iktar għoddim fil xu li ġajin sanħol u din l-istruttura biex bekk inżidu motivazzjoni tal-ħaddimat għana u bekk nkun nistaw natu dak li il pazjent Malti. Il-Ministru Farrugia Sosta li bdin il-kollaborazzjoni jitkattar l-arfin dwar il-Mart tal-Kliwi u trattament tijaw għal beneficju tal-pazjenti. Il-Ministru Farrugia sostna li d tal-pazjent Malti hija essenzjali. Fil-prezent, 160 pazjent jamel użum il-magna tal dialozi, numru li mistenni jizdiet.